L-istrategija tal-Public-Private Partnerships tista' tkun ta' suċċess jekk il-Gvern jibqa' dej bl-ambizzjoni tiegħu. Il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona kien il-kelliem ewlieni f'Business Breakfast organizzat mill-KPMG li tratta tal-Public-Private Partnerships. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Cardona qal il-Gvern irid iħares lejn diversi tipi ta' finanzjament li għajnuh jimplementa l-proġetti, isaħħaħ l-infrastruttura u l-ekonomija tal-pajjiż. Huwa qal il-Gvern jista' jagħmel suċċess jekk jirrikonoxxi r-rwol importanti u l-għajnuna li jista' jagħti s-settur privat. Għalli huwa ħassra li fil-waqt li pajjiżi oħrajn kisbu suċċess kbir mill-Public-Private Partnerships għal dawn l-aħħar 10 snin Malta naqset milli tagħmel użu bl-aħjar mod possibbli minn din l-opportunità. Huwa qal li dan il-Gvern huwa determinat li jirrimedja din is-sitwazzjoni għaliex il-Public-Private Partnerships jistgħu jkunu għodda importanti biex il-Gvern itejjeb is-servizzi offruti minnu. Dan se jsir billi fost l-oħrajn tkun imsaħħa l-Aġenzija tal-Gvern MIMCOL. Il-Ministru Chris Cardona qal li din l-Aġenzija responsabbli mill-investiment tal-Gvern għandha ħafna aktar xtoffri u fi żmien li ġej se jkollna rwol aktar ċentrali fil-ħidma tal-Gvern biex jiżdied it-tkabbir ekonomiku u jkun iġġenerat aktar xogħol produttiv f'pajjiżna.